Iż-żgħażagħ Maltin li għoddu bejn 18 u 29 sena huma l-aktar ottimisti dwar il-ġejjieni tagħhom fost is-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ mir-rapport tal-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea Eurofound. F'rapport ippubblikat dan ix-xahar u l-istħarriġ sar fix-xhur tar-rebbija ta' din is-sena. Minn dan ir-rapport joħroġ kif kważi 3/4 taż-żgħażagħ Maltin huma l-aktar ottimisti dwar il-ġejjieni tagħhom. Waqt li jsegwu lil Malta hemm il-Latvja u l-Slovenja. Dan fil-waqt li f'pajjiżi kbar bħal Ġermanja, Franza u l-Italja kważi nofs iż-żgħażagħ biss huma ottimisti dwar il-futur tagħhom. B'dawn il-pajjiżi jinsabu ma tal-aħħar, hekk kif fl-aħħar 3 postijiet hemm il-Greċja, il-Polonja u Spanja. Dan fil-waqt li l-medja tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea hija ta' 48%, 26% inqas mir-rata taż-żgħażagħ Maltin. Meta tqabbel ir-rata ta' pajjiżna mas-sena li għaddiet kien hemm żieda ta' 15%, hekk kif is-sena li għaddiet kważi 60% taż-żgħażagħ Maltin kienu ottimisti dwar il-futur tagħhom. F'dan ir-rapport ħareġ ukoll kif il-qatt fost iż-żgħażagħ f'pajjiżna waqt pandemija huwa ta' 5%. Dan jisboq sew il-medja tal-pajjiżi Ewropej hekk kif din hija ta' 7%. Hawnhekk ukoll pajjiżna jaqbes sew lil pajjiżi kbar bħal Franza, l-Italja, il-Finlandja u l-Iżvezja.